U liġi Maltija teżiġi xi ħaġa vera importanti li meta ssir binja, meta titlesta binja, bil-forsi tkun ertjat. Għaliex importanti li post ikun ertjat? Talva vita l-arsi li għadna qabel tagħmel xogħla tajjeb, tajjeb, irid ikun hemm earth electrode jgħidu. Ġifieri din hija letteralment virga tar-ram li tiġi installata ġewwa l-art u ovvjament ikun hemm il-lik leakage ta' voltage kif għadna qabel dan ħajmur ġo din l-earth electrode. Mingħajr earth electrode tajba u tu standard, is-salva vita l-arsi li tkun għamilta xejn, għax qatt ma ħadfaqqa ovvjament tkun ta' periklu kbir għal min qed juża dell-installation għad-dar tiegħek għalik, għat-tfal, eċetera, eċetera. L-ewwel meta semmejt li dak l-apparat li jirregola qisu jew jinduna li ddaw ġejoli jew baxx l-over and under kien hemm isa kax-xoħra ħdej, dak x'inhu? Dak l-apparat ta' maġem l-over and under huwa search protector. Għalkemm mhuwiex bil-liġi li tagħmlu, ħafna insurance companies illum il-ġurnata iġalluk tagħmlu. Da prattikament jekk ikun hemm search fil-voltaġġ jew sajjetta tolqot il-linji tal-gvern u jidħol voltaġġ qawwi ħafna, di taż-żorr biħi u taqbad mal-istess earth electrode li għandek hemm semmejna u l-voltaġġ jiġi f'termini vera sempliċi drained to ground. Tajjeb, jiġifieri ma jidħollokx ġod-dar tiegħek u jaħraqlek it-television li tkun hemm xejn jew il-fridge tiegħek l-appliances kollha. U wara li twaħħal l-electrode, din hija xi ħaġa li tħallija hemm ma tagħtix kasa jew tagħmel ċertu maintenance kull tant żmien. L-earth electrode tajjeb jekk tkun użajt prodotti tajbin ħafna u tkun użajt ċarġa ta' kwalità tajba, m'għandekx għal fejtu qatt tiċċekkjaha regolari. Però xorta huwa rekomandat li minn żmien għal żmien tqabbad xi ħadd professjonali, elektriċin bil-liċenzja li jiġi d-dar tiegħek u jikkonferma għalek l-installazzjoni tiegħek qiegħda up to standards u up to specs.